Raġel li sentejn ilu nstab ħati l-assista f'serqa aggravata f'residenza f'Ħal Qormi ġiet appellata s-sentenza tiegħu ta' ħabs wara li l-qorti tal-appell iddeċidiet li l-imġiba kriminali tiegħu kienet primarjament marbuta ma' droga. Il-qorti preseduta mill-imħallef Edwina Grima laqet parzjalment l-appell tar-raġel li kien ingħata sentenza ta' 3 snin ħabs. Għalkemm l-akkużat ma nstabx li kien wieħed mill-individwi li daħlu fiżikament fir-residenza, il-qorti kienet ikkonfermat li huwa wassal lil ħallilin lejn ir-residenza bil-vettura personali tiegħu. Ir-rapporti tal-esperti kkonfermaw il-passat tiegħu fejn abbuża mid-droga u li l-istab suċċess programm ta' riabilitazzjoni. Fid-dawl ta' dan il-qorti ddeċidiet li r-reati minnu seħħew minħabba d-dipendenza tiegħu fuq id-droga u li s-sentenza oriġinali ta' ħabs tiġi revokata u tinbidel għal 2 ħabs sospiżi għal 4 snin flimkien ma' ordni ta' supervizjoni. Pio Gallia ta' 65 sena mill-imġar ingħata sentenza ta' sena ħabs sospiża għal 2 wara li ammetta li insulta, għeddet, aggredixxa u fastidja sit ta' barriera. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-każ seħħ nhar it-tlieta li għadda meta Gallia żar il-barriera tal-vittma fil-Mosta u mifhum li l-akkużat huwa wkoll sit ta' barriera oħra li tinsab bis-swit dik tal-vittma. Intqal li bejn iż-żewġ tirġiel hemm xi ammont pendenti kontestat li jlaħaq l-eluf ta' euro u dan wassal għal argument bejniethom. Fl-awla ntwerew xi filmati fejn l-akkużat allegatament instama jgħid li l-vittma se nifqek u wara seħ l-argument. Jumejn wara Gallia mar fl-uffiċċju tal-vittma fejn allegatament insultaħ u għeddu li se jisparalu quddiem l-iskrivan u bintu. Ir-raġel ammetta l-akkużi kollha miġjuba kontrih.